Ġiet imnedija l-iskema Community Development and Innovation biex tagħti spinta lill-iżvilupp u l-innovazzjoni fil-komunità fil-qalba tal-ibliet u l-irħula f'pajjiżna. L-għan ta' din l-iskema huwa li għaqdiet mhux governattivi u volontarji jingħataw għajnuna finanzjarja biex jitwettqu proġetti innovattivi fil-komunità. Is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ ir-riċerka u l-innovazzjoni Kit Azzoparditanti fisser kif l-iskema tajn sabiex jissaħħu r-riċerka u l-innovazzjoni fil-komunità fil-livell nazzjonali u wkoll fil-livell rurali. Bekk ikun jista' jinħoloq aktar ġid fil-komunità in ġenerali. Azzoparditanti spjega li dawn il-proġetti jistgħu jħallu impatt pożittiv fil-ħajja ta' kuljum soluzzjonijiet ġodda li jtejbu l-kwalità tal-ħajja sabiex ikomplu jaħdmu u jinvestu fil-qasam tal-innovazzjoni. Il-fondi li hemm għal din l-iskema jlaħqu l-150,000 euro u kull għaqda tista' tirċievi sa massimu ta' 8,000 euro għal kull proġett innovattiv li jista' jkun ta' benefiċċju għall komunità. Proposti li trattaw ix-xjenza, it-teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika jiġu preferuti. Kull applikazzjoni se tiġi evalwata minn bord li se jimxi ma' linji gwida ippubblikati għal din l-iskema. L-għaqdiet mhux governattivi u volontarji jistgħu japplikaw sa 19 ta' Mejju f'nofsinhar.